Raġel ta' 67 sena ta' nazzjonalità Ingliża tilef ħajtu wara li sab ruħu f'diffikultà waqt li kienet jom f'Paradise Bay. L-inċident seħħ il-Ħadd wara nofsinhar fuq il-post issejħu d-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili u l-Forzi Armati ta' Malta li minnu fih bagħtu helikopter u lanċa ta' tfittxija u salvataġġ. Ir-raġel ittella mill-baħar permezz tal-helikopter u ftit wara ttieħed l-isptar Mater Dei għall-kura permezz ta' ambulanza li kienet skortata mill-Pulizija tar-Rapid Intervention Unit. Ir-raġel tilef ħajtu fi triqtu lejn l-isptar. Raġel ta' 77 sena residenti Burmarrat tilef ħajtu wara li ntlaqat minn vettura. Il-każ seħħ għall-ħabta tal-4:09 ta' filgħodu fi triq Burmarrat f'Burmarrat meta għal xi raġuni r-raġel intlaqat minn van ta' tip Ford Transit li kienet jinstaq fid-direzzjoni lejn San Pawl il-Baħar. Fuq il-post issejjaħ tim mediku sabiex jagħti l-assistenza, però r-raġel kien iċċertifikat mejjed fuq il-post. Ix-xufier li għandu 70 sena u joqgħod ir-Rabat ittieħed l-isptar Mater Dei minħabba x-xokk li sofra. Dwar dawn iż-żewġ inċidenti nfetħu inkjesti u nħattru diversi esperti biex jassistu lill-Maġistrat tal-Assa.